Kelma li forsi ma tantx għadna nisimgħu ħafna fl-omeliji hija l-kelma novissimi. San George Preka kien ta' spiss isemmi novissimi u min huwa ta' ċerta età il-kelma jiftakara żgur. Imma x'inhu huma n-novissimi? In-novissimi huma mewt, ġudizzju, infern u ġenna. Erba' huma n-novissimi. Il-kelma novissimi tfisser l-aħħar affarijiet. U allura tifhmuni għaliex in-novissimi huma mewt, ġudizzju, infern u ġenna. Il-mewt nafu li jridu ngħaddu minnha l-koll. U dan ngħiduh mhux biex noqogħdu nibżgħu, biex noqogħdu nitkexkxu, imma il-mewt li iva tista' tqanqal xi ansjetà fina, imma il-mewt hija il-passaġġ minn din id-dinja għal ħajja eterna, għal ħajja ta' dejjem. U allura il-mewt jridu ngħaddu minnha, mela hija ħaġa ċerta, kif anke kien jgħidu George Preka u kif anke kien jgħidu ħafna qaddisin oħrajn. Aħna ċerti li ħammutu, nafu li ħammutu, imma ma nafux meta. U għalhekk tajjeb li nkunu dejjem imħejjija għal dak il-moment solenni fejn aħna inħallu din id-dinja u niltaqgħu mal-ħalliq tagħna. U l-ħalliq tagħna huwa wkoll imħallef. Huwa imħallef li huwa perfett fil-ġustizzja tiegħu imma wkoll infinit fil-ħniena tiegħu. Kif anke kien uħobb jgħid San George Preka, kien jitlob u kien jgħid mulej qabel ma tiġġudikani ħenna lija. Mela semmejna l-mewt, semmejna il-ġudizzju, mela Alla jiġġudikana. Jiġġudikana skont l-emejjel tagħna, l-emejjel tagħna fuq din l-art, min jaf kemm għamilna emejjel tajba u l-mulej dan jafu. Seta' wkoll kien hemm emejjel li ma kinux daqshekk tajba, jew kienu emejjel ħżiena. U mbagħad il-bniedem li huwa ġudikat ħajkun allura dak li ħajirċievi jew il-premju, u lek nitkellmu dwar il-ġenna hija l-premju. Imma jista' wkoll il-bniedem ukoll jirċievi l-kastik. Aħna ngħidu Alla ħares qatt u nibżgħu. Imma hija wkoll possibilità għaliex l-infern jeżisti tas-sew u l-infern jeżisti għal min jibqa' sal-aħħar mument ta' ħajtu jibqa' jgħid jien ma rridx lil Alla. U Alla jirrispetta l-għażla tagħna. Alla li jenna żejjinna bil-libertà. U l-libertà waqt li qegħdin fuq din l-art twassalna biex nagħmlu emejjel tajba, imma anke xi kultant nagħmlu emejjel ħżiena, meta aħna nagħmlu użu ħażin mill-libertà. U Alla jibqa' dejjem jagħtina ċansijiet biex nagħmlu ħwejjeġ tajba, u wkoll Alla għax jirrispetta l-libertà jippermettilna wkoll li nagħmlu l-ħażin. Tgħidu li din kontradizzjoni li mhijiex. Alla ma jisforza lil ħadd, Alla ma jimponi ruħu fuq ħadd. U allura fil-waqt li bniedem li jgħix ħajja tajba, fit-tmiem ta' ħajtu żgur ħajjejt iva lil Alla u Alla ħajjejlu ejja u idħol miegħi, idħol fil-ġenna, Alla wkoll jirrispetta l-għażla ta' bniedem li jibqa' jgħid jiena ma rridekx mulej. Nibqa' biex ngħidu hekk insabbat il-bib f'wiċċ il-mulej. U Alla għax huwa ġust jirrispetta dik l-għażla. U lek dak huwa l-infern. L-infern huwa li wieħed ikun mifrut għal dejjem minn Alla. Dak huwa l-kastik tal-infern. Mela ejjew aħna nżommu quddiem għajnejna in-novissimi. Min iżomm quddiem għajnejh in-novissimi ma jidnibx għax jien niftakar li jiena għandi immut, niftakar li għandi nidher quddiem Alla li huwa imħallef, nerġa' ngħid imħallef perfett fil-ġustizzja tiegħu, imma wkoll għani u infinit fil-ħniena, u wkoll naf li hemm ukoll dawn iż-żewġ stati li jeżistu fil-ħajja ta' dejjem li huma l-infern u l-ġenna. Ejjew aħna nagħmlu minn kollox biex inkomplu nimpenjaw irwieħna bħala ansara, bħala bnedmin li jafu l-Ġesu biex aħna ngħixu għal dejjem miegħu fil-ġenna. Dik hija x-xewqa tagħna, din hija t-talba tagħna.